Għal-jum ieħor komplew jiżdiedu l-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna li issa qed jammontaw għal 90. Dan hekk kif fl-aħħar 24 siegħa 11 persuna riżultaw pożittiv filwaqt li ħadd ma fieq mill-virus. B'xorti tajba fl-aħħar sigħat ħadd ma tilef ħajtu bil-coronavirus biex bekk l-imwiet tal-pandemija jibqgħu 420. Dawn l-aħħar numri ta' sitwazzjoni f'pajjiżna joħorġu minn fost 2481 swab test li jfisser ukoll li f'pajjiżna issa saru l-fuq minn miljun swab test minn kemm ilha li bdiet il-pandemija tal-coronavirus. L-istatistika turi li din is-70 ġimgħa tal-COVID-19 f'pajjiżna għalkemm għadna f'nofsa diġà hija qar mit-8 ġimgħat ta' qabel kif f'erba' tiem diġà rajna 41 każ ġdid, ammont li f'ġimgħa waħda konna ilna ma naraw bħalu xarejn. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar sigħat 3623 persuna żdiedu ma' dawk imlaqma b'mod sħiħ biex bekk issa huma aktar minn 340,000 il-persuni li ħadu żewġ dosi jew il-vaċċin tal-Johnson & Johnson. Mit-19 ta' Lulju se tinfetaħ sejħa biex min għadu ma tlaqamx ikun jista' jagħmel dan billi jżur wieħed mill-postijiet allokati mingħajr il-bżonn ta' appuntament permezz ta' sistema ta' walk-ins.